Father, I place into your hands the things that I can do. Father, I place into your hands the times that I've been through. Father, I place into your hands the way that I should go, for I know I always can trust you. Father, I place into your hands my friends and family. Father, I place into your hands the things that trouble me. Father, I place into your hands the person I would be, for I know I always can trust you. Il-paċi miegħek lilek li qed tismani. Nibdew billi nsejħu Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Jiena Sister Teresa Camilleri Sor Agostinjana, erġajna bil-għajnuna tal-Alla ltqajna darba għal programm ġdid tagħna li jien semmejtu Alla u Imħabba. Dan il-programm se jlaqgħana ma' diversi personaġġi bibliċi li se jgħinuk tiskopri li meta inti tagħmel pass lejn Alla, Alla fl-imħabba tiegħu iqum minn fuq it-tron tiegħu u jagħmel 100 pass lejk. Il-programm u stedina għalik biex b'konvinzjoni u determinazzjoni tagħmel dan il-pass lejn Alla hekk kif int, bil-problemi, bid-diffikultajiet u bid-dnubiet tiegħek. Ħafna drabi ma ssibix faċli veru biex dan tagħmlu, għax dejjem ikun hemm reżistenzi min-naħa tiegħek minn ġewwa u anke minn barra. Però jeħtieġ tkun persważa li se tiġi milquha minn dan Alla li verament u imħabba. Hekk biex nambjentaw irwieħna nixtieq nibda b'żewġ stejjer li xtaqt ngħidilkom, huma żewġ stejjer sempliċi ħafna u fl-istess ħin huma tqal ħafna. L-ewwel waħda hija storja ta' wieħed jismu Eżak li dan kellu ħolma. Fil-ħolma huwa ħolom li kien joqgħod ġewwa Krakow fil-Polonja ġewwa Praga. U kien hemm teżor moħbi taħt pont. Eżak ma tax każ tal-ħolma, il-ħolm min jagħti kasu mhux veru. Però belli din il-ħolma rrepetitruha darba, darbtejn, 3 darbiet u anki 4 darbiet, allura qal dan min jaf forsi din il-ħolma hija vera. U qabad u tela propju ġewwa Praga. U dan il-post sabu vera kif ra fil-ħolm. Il-problema kienet li dan il-pont kien jagħti għal palazz tas-Sultan. Allura naturalment kien hemm ħafna għases, kien hemm ħafna gwardja miegħu. Imma Eżak qal, issa la ġejt, irrid noqgħod nistenna nara x'se jinqala, nara x'se jiġri, u hekk għamel. Qatt jistenna. Għadda ġurnata, jumejn, 3 ijiem, u billi dan kien jagħmel sija twal hemmhekk, il-kaptan ta' dawn is-soldati ġie suspett fuqu. Allura mar fuqu, qallu isma' ħi, int x'int tagħmel hawn? Għalfejn qiegħed hawnhekk dan il-ħin kollu? U dak tfixkel u qal aħjar ngħid il-verità. Allu għax kelli ħolma ta' li propju mitfun taħt dan il-pont hawn teżor. Allura l-kaptan infaqa jitħaq, qallu, għax tgħid jien ħlomt li ġewwa dar ta' ċertu wieħed jismu Eżak fil-kċina tiegħu dan propju jekk kieku jħaffer isib teżor. Allu iva hekk ħlomt? Allu iva hekk ħlomt. Allura Eżak telaq jiġri lura ġo daru, ħaffer propju taħt il-kċina tiegħu u iva, hemmhekk sab teżor. Għaliex taqt nibda b'din l-istorja? Għaliex il-vjaġġ spiritwali eżis semmija huwa vjaġġ qed ngħid għall-mixja spiritwali, hija mixja minn fejn qiegħed bħalissa għal fejn dejjem kont. Il-mixja spiritwali mhux tmur tfittex x'imkien, imma dak li aħna għandna bżonn mhuwiex affarijiet li aħna jonqosna, imma aħna dak li jonqosna tafu x'inhuma. Huma għajnejn, ħalli jiena nkun nista' nara, nkun nista' napprezza, jiena nkun nista' niskopri it-teżor li diġà qiegħed hemmhekk, li diġà qiegħed għandi. Is-saltna talla qiegħda ġewwa fikom qalilna Ġesu Kristu. It-teżor diġà qiegħed hawn.
Il-problema hija li jiena m'għandix dawn l-għajnejn ħalli jiena nkun nista' narah, ħalli jiena nkun nista' napprezzah, ħalli jiena nkun nista' niggustah. Ix-Xitani irnexxielu jisir ilna xi ħaġa prezzjuża ħafna, irnexxielu jisir ilna ħaġa importanti ħafna. X'inhi? Irnexxielu jisir ilna l-mistrieħ, il-mistrieħ tal-moħħ bażikament. U allura tiltaqa' ma' mara miż-żewġa u dejjem sejra maġla, dejjem moħħha l-ħin kollu jewden u r-raġel l-istess, tiltaqa' ma' ġuvni xebba moħħhom il-ħin kollu jewden. Bażikament għaliex? Għaliex naħsbu li s-sigriet tal-mistrieħ qiegħed barra minna. Aħna kultant ngħidu li kieku jaħasra, il-missirijiet u l-ommijiet huma differenti, il-familji huma differenti, kieku jiena differenti, kieku l-karattru tiegħi jara kien daqsxejn mod ieħor, kieku jiena jkolli il-mistrieħ tal-moħħ. Jiena kieku ma jkollix għalfejn inkwieta daqshekk. Iva nerġa' ngħid, kieku l-familja tiegħi hija mod ieħor, kieku l-ġenituri tiegħi kienu mod ieħor, kieku l-affarijiet imorru ħafna ħjar. Mentri dan mhux veru eżis semmija għax is-segret tal-mistrieħ jgħidilna Ġesu Kristu tgħidilna din l-istorja qiegħed ġewwa fina. Qiegħed ġewwa fina hija kwistjoni li niskopruha, hija kwistjoni li nara. Għalhekk nittama li dan il-programm jenna ħalli Alla li hu mħabba jagħtina għajnejn ġodda. Ma nafx tafuwiex intom l-istorja tal-Budda. Il-Budda kien prinċep u dan hekk missieru dejjem kellu ħolma li jibnu jkun isaltan fuq id-dinja kollha. U billi darba kienu qalulu li huwa kien sa jsir patri, allura qal ma rridx assolutament li dan ibni jsir patri, irridu jaħkem id-dinja. U ta' dan il-parir qalulu, ara jekk ibnek ma jara qatt raġel xieħ, ma jara qatt wieħed marit, ma jara qatt wieħed mejjed, ma jara qatt wieħed patri, huwa ma jsirx patri. Allura is-sultan ordna li jkun hemm għases madwar kull fejn imur ibnu ħalli dan qatt ma jara marit, qatt ma jara xieħ, qatt ma jara mejjed, qatt ma jara wieħed patri. Għaliex? Għax qalulu jekk huwa jara wieħed xieħ huwa jinduna li anki huwa se jexxieħ. Allura tmullu il-gburija taż-żożija. Jekk jara wieħed marit jinduna li anki huwa jista' jimrat, u allura tmurlu il-gburija tas-saħħa, jinduna li huwa mhuwa xejn. Jekk huwa jara wieħed mejjed anki l-gburija tal-ħajja tmurlu għax jinduna li anki huwa se jmut. Araw daqsxejn. U fil-fatt, meta dan il-prinċep eventwalment iltaqa' ma' wieħed mejjed, wieħed marit, wieħed ċieħ ma' wieħed patri, dan fl-intelligenza tiegħu irrealizza li l-ħajja hija vojta u allura huwa importanti ħafna, huwa fundamentali li huwa jiddedika ħajtu għal xi ħaġa li tiswa, għal xi ħaġa li tot. Ekku, dawn huma għajnejn ġodda u dana nittama li dan il-programm jagħtikom għajnejn ġodda ħalli tibdew taraw eżis semmija. Ekku l-Evanġelju l-ħin kollu jitkellem fuq omja. Kultant jien ngħid għaliex jitkellem daqshekk fuq omja. Propju għax is-sitwazzjoni tal-bniedem hija li huwa għama ma jarax u jaħbad mal-ġrajiet u ma jifhimhomx. Għaliex jiena waqajt fi dnub jibda jistaqsi, għaliex jiena l-ewwel ħaġa li għamilt tekku ġudizzju, jien propju dal-lejl ma stajtx norqod u dnibt kontra l-kastità. Għaliex Alla ippermetta dan? Qed tifhem xi ħaġa mill-istorja tiegħek? Għaliex Alla ippermetta dawn iċ-ċirkostanzi sfavorevoli inti li kellek kollox ippreparata mod u l-affarijiet ġew kollox bil-maqlub. Qed tifhem xi ħaġa? Jew minti tifhem xejn, xi jrid jgħidlek Alla, jew inti għamja taħbad mal-ġrajiet mingħajr ma tifhem. Għalhekk nittama li dan Alla li hu mħabba jagħtihomna dawn l-għajnejn ġodda ħalli jiena nibda nara l-ħajja mhux black and white imma bil-kulur. Tiftakru meta kellna it-television black and white? Tiftakru wkoll meta beda bil-kulur bqajna mbelħin għax huwa differenti għal kollox?
Issa hawn ħafna li qed jgħixu l-ħajja black and white, iqumu filgħodu, jitolbu forsi ftit jew xejn, jinħasslu jieħdu l-breakfast, imorru l-iskola jew fuq ix-xogħol, jiġu lura forsi jitolbu, jagħmlu xi ħaġa d-dar, jilbsu n-najdres u jorqdu. It-tnejn, it-tlieta, dejjem l-istess. Ħafna minna iva jgħixu l-ħajja isa biċċa xogħol li jridu jagħmluha, biċċa xogħol li trid issir, kantalina li trid tgħixha, monotonija li trid tgħixha. Dan ifisser black and white. Imma dan Alla li hu mħabba irrid jagħtina din il-ħajja bil-kulur. Li ngħix il-ħajja bħala logħba ta' mħabba bħalma hi tassew. Ek meta intom ħabbejtu xi ġuvni jew l-irġiel xi xebba, meta kelkom ġibda lejn xi ġuvni jekk tiftakru, f'daqqa waħda l-istess affarijiet li kontu tagħmlu qabel ma nafx, ħadu tagħmu oħra, kulur ieħor, ħadu ħeġġa oħra. U dak li jrid jagħmel Ġesu Kristu, dawn huma l-għajnejn ġodda bażikament li inti tibda tgħix il-ħajja bil-kulur. Tgħix il-ħajja bħala logħba ta' mħabba bejnek u bejn Alla li hu imħabba. It-tieni storja żissemmija li xtaqt ngħid jisimha għajnejn ġodda għalfejn. Mela darba ta' kien hemm wieħed iljun li ġie meħud ġewwa kamp tal-konċentrament. Skanta dan l-iljun meta sab ħafna iljuni oħrajn f'dan il-kamp. U innota li xi wħud mill-iljuni billi kien ilhom snin saħansitra uħud kienu twildu hemmhekk fil-ħabs ma kienux jafu x'inhi libertà. Ħafna minnhom kienu ilhom hemmhekk tant li kienu draw. Allura x-xogħol tagħhom kien hekku, iffurmaw lilhom infushom dawn l-iljuni fi gruppi differenti. Kien hemm grupp li jorganizza affarijiet ħalli jferraħ lil sħabu. Kien hemm grupp li jiddedika ruħu għall-kultura, iżomm it-tradizzjonijiet tal-iljuni ħajjin. Kien hemm grupp li kien reliġjuż, kienu jiltaqgħu jitolbu jikkantaw joħolmu f'dinja sabiħa, futura, meta jkunu jistgħu joħorġu barra minn dan il-kamp tal-konċentrament. Kien hemm grupp politiku li joħlom kif se jagħmel ħalli jeqirdu lil dawn il-ħakkiema. Imma kien hemm wieħed minn dawn l-iljuni illi ma kien jagħmel xejn. Moħħu kien il-ħin kollu iħares lejn il-ħajt li kien qed jagħlaq dak il-kamp tal-konċentrament. Ġie iljun ġdid u mar fuq dak li kien waħdu qallu x'ġara, qallu għax m'intix f'xi grupp. Qallu dawn qishom boloħ imħabtin fuq kollox barra l-unika ħaġa essenzjali. U x'inhi l-unika ħaġa essenzjali? Saqsih dak. Qallu x'inhi? Tistudja kif inhu mibni dan il-ħajt, xejn iżjed importanti. Nistudja kif inhu mibni dan il-ħajt ħalli nkun nista' nirrimedja kif noħroġ minn dan il-ħabs. Mhux meta mmut irrid noħroġ, imma issa. U din l-istorja żissemmija inħoss li tot ħafna għalina. Għax Alla lilek li qed tismani ma ħalqekx hux veru, ħalli tgħix ikkundannata dejjem imjassra, dejjem bil-ħakkim fuqek, dejjem bil-farawuni fuqek, il-farawuni ta' dwejjaq, il-farawuni tas-sesswalità, il-farawuni tal-inkwiet, il-farawuni ta' dgergir, il-farawuni tar-rabja, il-farawuni tal-moħħ il-ħin kollu jaħdem. Alla oħti hija lilek ħalqek għall-libertà. Alla lilek ma ħalqek xaċċekċik, Alla ħalqek għal affarijiet kbar. Kellu viżjoni sabiħa immens meta ħalqek. U jiena nittama nerġa' ngħid li dan il-programm itik mhux biss għajnejn ġodda, imma viżjoni ġdida ħalli hekku tibda tara u ma tċekkinx iktar l-orizzonti tiegħek. Alla lilna ħalaqna ħalli nkunu qaddisin fejn aħna. U xejn inqas ma jista' jikkuntentana, xejn inqas minn dak li jixtieq minna dan Alla li hu imħabba. Ejjew nagħmlu hekk żissemmija waqfa żgħira mużikali fejn nisimgħu silta verament sabiħa u ta' kuraġġ. Turina kemm tassew dan Alla tagħna u Alla mimli mħabba għalina. Għalikom is-silta Because He Lives.
child can face uncertain days because he lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds a future, and life is worth the living just because he lives. Ekku nittama li dan il-programm eżis semmija jiftaħ l-orizzonti. Ġej sabiex ikisser ħafna affarijiet. Nittama anki li jħawwatkom xi ftit. Tibżawx, ħajħawwatkom ħalli Alla ikun jista' jibni xi ħaġa sabiħa, xi ħaġa ġdida. Ħuduh bis-serjetà dan il-programm. Ejdlu mulej, għamilni disposta. Kull programm spiritwali fuq Radio Marija huwa mument privileġġjat. Ożżuh u tħallu xejn ifixkilkom. Oħolqu ambjent. L-iktar nies importanti bħalissa huma int u Ġesu Kristu. Għax jekk Ġesu Kristu se jirnexxielu jagħmel xi ħaġa, int se tkun aħjar. Il-familja tiegħek se tkun aħjar. Il-komunità parrokjali tiegħek se tkun aħjar. Fuq kollox, id-dinja se tkun aħjar. Ekku, issa kif qedtilkom fil-bidu, eżis semmija, matul dawn il-programmi se nistieden xi personaġġi bibliċi li minnhom se nitalmu ferm. Se nippruvaw naraw flimkien il-kontrast enormi bejn il-kuraġġ u id-dnub ta' dawn in-nies kbar. Iva, naraw id-djufija enormi tagħhom, imbagħad naraw ukoll il-kuraġġ enormi teoloġiku. Teoloġiku għaliex? Għax mhux kuraġġ ġej minnhom, imma minn Alla. Hekk niskopru magħhom li Alla hu verament imħabba, li jista' jagħti lilek ukoll dan l-istess kuraġġ. Għax Alla dejjem jagħżel nies fqar, nies dgħajfa u jimlihom bil-kuraġġ tiegħu. Kif sejrin naraw. Illum l-ewwel personaġġ bibliku li xtaqt inlaqqakom miegħu hu Ġoswe. Jien se nibbaża ħafna fuq l-iskrittura jekk matul dawn il-programmi u nipprova napplikah għal ħajja tagħna. Se nieħu żewġ fatti ta' Ġoswe. Illum nibdew naraw il-ħin xippermettilna u jekk ma nlaħħaqx ma jimpurtax inkomplu fi programmi oħra. L-ewwel ħanibdew naraw min kien dan Ġoswe. Ġoswe kien raġel sempliċi u umli ħafna u għalhekk huwa sabiħ. Qatt ma ħolhom li seta' jsib ruħu f'pożizzjoni daqshekk għolja, jiġifieri bħala suċċessur ta' Mosè li kellu jmexxi l-poplu talla ħalli jidħol fl-art imweda. Qatt ma ħolhomha assolutament. Kienet xi ħaġa li taqbes il-moħħu. Kien hemm ulied Mosè fosthom Kaleb, ekku bniedem kuraġġuż, bniedem ta' grazz. Ġosè ħaseb li jibnu Kaleb kien se jieħu post missieru, post Mosè, mhux hu. Sempliċi għaddej ta' Mosè kien dan. Infatti interessanti ħafna il-kliem li jgħidlu Mosè lil Ġoswe. Dan insibuh fil-ktieb tad-Deuteronomju, kapitlu 31, vers 7. Ħanerġa' nirrepetihom. Fil-ktieb tad-Deuteronomju, kapitlu 31, vers 7. Neħu gost jekk tistgħu f'xi ħin tiftħu l-Bibja u taqraw dawn il-versi. Mosè mela sejjaħ lil Ġoswe u qallu quddiem Iżrael kollu: Ġoswe, għamel il-ħira u qawwi qalbek għaliex inti jiddaħħal lil dan il-poplu fl-art li l-mulej ħalef lil missirijiethom li jagħtihilhom u inti tqassamilhom. Il-mulej jimxi qudiemek u
ikun miegħek, ma jħallikx u lanqas jitilqek. La tibżax u la taqtax qalbek. Hekk jagħtih il-commission Mosè lil Ġosuè hija interessanti għaliex. Għax kif jibda mbagħad il-ktieb ta' Ġosuè kapitlu 1 vers 9, kapitlu 1 vers 9. Sibuhom dawn jagħmlilkom tajjeb li taqrawhom. Alla jgħidu l-istess kliem. Araw, il-mulej qal lil Ġosuè għamel il-ħila, dan huwa l-kman tiegħi u qawwi qalbek, tibżax u titħawwaġġ għax il-mulej Alla tiegħek ikun miegħek kull fejn tkun. Interessanti ħafna li kemm Mosè mela fid-Deuteronomju u wkoll il-mulej fil-ktieb ta' Ġosuè itennu l-istess kliem. Għamel il-ħila, qawwi qalbek, tibżax u titħawwaġġ. Hekk eżis semmija dan hu kliem għalik kellu li qiegħda tismani. Isimha ħajerġa' jgħidha lilek il-mulej din. Għamel il-ħila, qawwi qalbek, tibżax u titħawwaġġ. Għaliex jgħidlu għamel il-ħila? Għax sinjal li Ġosuè kien qed iħossu bla ħila. Kien qed iħossu dgħajjef. Jekk jiena ngħidlek biex tagħmel xi ħaġa u ġvera, sinjal li ma tkunx qed tagħmilha, hekk? Jekk jiena ngħidlek fejn naf jiena, isa tibżax hi, sinjal li tkun qed tibża, kieku ma ngħidlekx tibżax. Jgħidlu il-mulej u anki Mosè għamel il-ħila. Jiġifieri Ġosuè mela kif għedna kien bniedem beżżieħ. Kien qed jibża, kien qed iħossu dgħajjef, ma kellux kuraġġ f'qalbu. Jekk jgħidlu tibżax u la titħawwaġġ, sinjal li kellu t-tentazzjoni li jitlaq u ma jwettaqx dak li ordnalu Alla. Mela Ġosuè kien bniedem dgħajjef. Għandna qudiemna personaġġ dgħajjef. U forsi eżis semmija, din hija il-problema li Alla għandu miegħi u miegħek. Il-problema għal Alla mhijiex id-djufija tiegħek. Id-djufija tiegħek u tiegħi tista' tkun problema għalina għaliex għax aħna supervi, imma mhix problema għal Alla għax Alla jekk inti dgħajfa isaħħek. Il-problema għal Alla mhumiex id-nubiet tiegħek, għax Alla kapaċi jnatfek. Id-nubiet huma problema għalik, għax int superva, għax int ma tissapportix lilek innifsek midneb midimba. Da qed ngħidu għalija wkoll, Isimgħuha sew din. Il-problema għal Alla tafu x'inhi? Hija l-qawwa li aħna nippretendu li għandna. Dik iva hija problema għal Alla. Ħafna minna aħna qawwijin wisq biex Alla jkun jista' jużana. Mimlijin wisq bl-iskemi tagħna. Mimlijin wisq bil-mod kif nagħmlu l-affarijiet aħna. Allura Alla ma jistax jużana. Għalhekk hemm proċess serju li il-mixja tal-konverżjoni fejn Alla jiżvujtjana, fejn Alla jumiljana, fejn Alla iqedna fomna fit-trab. Għaliex? Ħalli nħallu lilu li hu mħabba biex jigwidana. Mela, Alla għażel lil Ġosuè għax kien dgħajjef għedna, kieku kien b'saħħtu ma kienx jagħżlu żgur. Għalhekk ħafna drabi din intennija għax hemm bżonn li tisimgħuha eżis semmija li id-djufija m'għandix għalfejn tinkwitawkom għax hija fil-fatt l-unika ħaġa prezzjuża li għandkom, hija l-unika ħaġa li tiġbed lil Alla lejkom. Iva smajtu sew, id-djufija m'għandix għalfejn tinkwitana għax hija l-unika ħaġa prezzjuża li tiġbed lil Alla lejna. Kieku Mosè ma kienx itemtem, kieku Alla wis probabbli ma kienx ikun jista' jagħmel dak li jagħmel miegħu.
Kieku Gideon ma kienx li żar fost il-familja ta' missieru, kieku Alla wis probabbli ma kienx ikun jista' jażlu ħalli jkun jista' jmexxi, u kieku Pietru ma għamilx lejl sħiħ ma jaqbad xejn, kieku Alla li hu mħabba ma kienx ikun jista' jagħmel leġubijiet bis-saħħa ta' Pietru. Araw daqsxejn, il-fallimenti fl-għajnejn ta' Alla huma ġawra, il-fallimenti fl-għajnejn ta' Alla huma ta' żgħor. X'inhu l-erq allura tas-saħħa li Ġoswe jakkwista ħalli jkun jista' jmexxi l-poplu ta' Alla lejn l-art imwiegħda? L-erq tas-saħħa tiegħu insibuhom fil-ktieb ta' Ġoswe kapitlu 1 vers 1 sa 9. Nissuġġerilkom li taqraw dawn il-ftit versi. Fihom hemm 4 sigriti, 4 eruq biex ingħidlek li minnhom toħroġ is-saħħa ta' Ġoswe. Ippruvaw sibuhom. X'inhuma dawn? Il-ħin tiegħi però ta' dan il-programm qed joqrob biex jispiċċa. Allura jekk Alla jrid meta nerġgħu niltaqgħu bħallum 8 ijiem, nibdew billi naraw x'inhuma dawn l-4 sigriti li jakkwista Ġoswe ħalli jkun jista' jmexxi il-poplu ta' Alla lejn l-art imwiegħda. Sadattant nikgustaw kemm verament Alla u mħabba tagħna garanzija u qalilna li id-djufija u l-fallimenti tagħna huma li ħteżor li jiġbduh iktar lejna. Ek fil-waqt li jiena nirringrazzja lilek li segwejt dan il-programm, insellimlek il-paċi miegħek.